il-garanzija ta' 360 miljun ingħatat għaliex mingħajrha il-banek ma kinux iselfu flus lil dawn il-kumpaniji privati biex jibnu l-power station. U allura mingħajr il-garanzija bankarja li tal-gvern, il-power station ma kinitx tkun tista' tinbena. U allura tiġi waħedha illi mingħajr din il-garanzija Joseph Muscat kien ikollu jerfa' ir-responsabbilta politika u jirriżenja. U mela tiġi waħedha wkoll illi l-unika raġuni għalfejn il-gvern ta' din il-garanzija hi biex il-Prim Ministru isalva ġildu. Hija qatt gravi ta' egoizmu, qatt gravi ta' irresponsabbiltà fil-konfront tal-poplu Malti u Awċi kollu. Dan huwa piż ta' 360 miljun li jekk taħdmu fuq kull familja f'pajjiżna jiġi illi l-gvern qiegħed jissogra lill-familja tiegħek 2500 euro għal kull familja. Mela hawn negozju illi jiftaħ u jippretendi li l-gvern jagħmel tajjeb għal negozju tiegħu, allura in-negozji kollha jridu jerfgħu il-piż imma dan il-konsorzju nerfgħu il-piż aħna għalihom. Hemm diskriminazzjoni kbira fuq livell kummerċjali, fuq livell ta' negozju. Hemm diskriminazzjoni anke jekk wieħed iħares li mill-lat personali hawn xi ħadd li jmur jieħu loan tad-dar u jippretendi li l-gvern jagħmillu tajjeb għall-loan tad-dar. Le, ħadd ma jsirux dawn l-affarijiet.